Allegati abbużi fil-permessi ta' residenza li nħarġu fl-aħħar snin inqabdu wara interventi ta' Identity Malta u l-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ, żewġ entitajiet li jkunu involuti fil-ħruġ ta' dawn il-permessi. Ikkummenta dwar dan il-Prim Ministru Joe Sammut wara laqgħa tal-Kumitat tas-Sigurtà li ddiskutiet is-suġġett. Nista' ngħid huwa li llum hemm ċar espożizzjoni ċara li l-allegati abbużi fil-każ Sammut inqabdu wara inizjattiva li ttieħdet mill-awtoritajiet ewlenin fosthom Identity Malta u l-Employment and Training Corporation. Dan kollu wassal biex kien hemm investigazzjoni tal-Pulizija u l-każ spiċċa l-qorti filwaqt li l-entitajiet involuti tejbu l-proċessi tagħhom. Wara laqgħa tal-Kumitat tas-Sigurtà li damet madwar 2 u nofs, ikkummenta wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Busuttil qal li talab għall-inkjesta dwar dan il-każ. B'reazzjoni għat-talba tal-kap tal-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru Joe Sammut qal li l-inkjesta ssir fi żmien opportun. Darba l-proċeduri kollha f'każijiet oħra wkoll jaslu fil-waqt li jkollhom bżonn li jaslu ma niddejja xejn li nieħdu l-proċeduri kollha fosthom li anke tissejjaħ inkjesta. Preżenti għal laqgħa tal-Kumitat tas-Sigurtà kien hemm il-Kummissarju tal-Pulizija Michael Cassar, il-Ministru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela, il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella u uffiċjali ta' Identity Malta u l-ITC.